Il-Partit Nazzjonalista se jkompli jirsisti sabiex toħroġ il-verità kollha u jsir skrutinju serju dwar kif qed jintefqu il-fondi pubbliċi. Kien dan il-messaġġ li waslu d-Deputat Nazzjonalista Derin Karabot flimkien mal-kelliem għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Kultura Ġuli Zara f'konferenza tal-aħbarijiet dwar in-nefqa li saret mill-Kummissjoni Maltija tal-Films matul dawn l-aħħar 5 snin. Derin Karabot li huwa wkoll chairperson tal-PAC fakkar kif il-ġimgħa li għaddiet il-Partit Nazzjonalista talab l-Awditur Ġenerali biex minnu fih tinfetaħ investigazzjoni b'rabta man-nefqa ta' 137 miljun euro illi saret mill-Film Commission. Il-Partit Nazzjonalista talab biex fost l-oħrajn ikun stabbilit jekk il-Malta Film Commission użax id-diligenza u l-governanza tajba fl-infiq tal-flus tagħha. Dan wara li skont ċifri pubblikati mill-Kummissjoni Ewropea dwar l-State Aid jirriżulta li l-Kummissjoni Maltija tal-Films ħalset jew obbligat ruħha li tħallas l-ammont globali ta' aktar minn 143 miljun euro minn fondi pubbliċi f'5 snin favur diversi kumpaniji privati, għalkemm 137 miljun euro intnefqu fuq benefiċjarji barranin. Il-Partit Nazzjonalista talab ukoll sabiex ikun magħruf jekk il-Ministru jew Ministri responsabbli jew saħansitra membri tal-Cabinet għamlux skrutinju tajjeb dwar fejn marru dawn il-flus kollha. Apparti dan qed jeżiġi li ssir investigazzjoni jekk kienx hemm skrutinju fuq id-dokumenti mitluba biex ikun verifikat jekk in-nefqa hux vera qed issir u kif sar il-proċess tal-infiq. Meta inti tkun fil-gvern, inti veru ġejt fdat sabiex tmexxi l-pajjiż. Però ġejt fdat sabiex tmexxi l-pajjiż b'rispett, b'governanza tajba li tuża d-diligenza fl-infiq ta' flus ta' ħaddieħor, ta' flus il-poplu Malti. Għaliex meta naraw dawn is-somom kbar qed jingħataw mhux b'mod responsabbli, hemmhekk hemm bżonn u kif qed tagħmel l-Oppożizzjoni li qed tieqaf għal dan id-berbieq ta' fondi pubbliċi mhux responsabbli u ejja nibdew naraw illi jkollna b'mod assigurat proċedura rigoruża, proċedura li ser tħalli il-frott fl-ekonomija Maltija. Min-naħa tagħha deputat Ġuli Zara qalet li bejn l-2018 u l-2023 parti sostanzjali minn nefqa tal-Malta Film Commission marret għal kumpaniji barranin li jiġu f'pajjiżna, b'dubju kbir dwar kemm qed ikunu inċentivati produtturi tal-films Maltin. Hija qalet li pajjiżna qed jispiċċa jħallas miljuni ta' euro, miljuni li ħerġin mit-taxxi ta' pajjiżna u ħadd ma jaf jekk hux qed jagħmlu tajjeb għall-ekonomija lokali. B'Ġuli Zara tfakkar kif bħalissa pajjiżna għandu 9 biljun euro f'dejn. Quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista mhuwiex qed imaqdar is-sistema tal-cash rebate, però wieħed irid jara dawn il-flus ma jnetgħux biss lill-kumpaniji barranin. Ġuli Zara saħqet li l-Partit Nazzjonalista dejjem tkellem favur it-trasparenza u favur il-ħarsin tal-ħaddiema fosthom ta' dawk li jaħdmu f'din l-industrija tant importanti għal pajjiżna u hekk se jibqa' jagħmel. Aħna bħala oppożizzjoni aħna dejjem tkellimna favur it-trasparenza f'xogħol garantit lil ħaddiema tagħna Maltin fejn inċentivaw dawk li ħaqhom u nkunu ta' support għal ħaddiema kollha f'kull settur fosthom ukoll il-ħaddiema, il-produtturi, dawk kollha li għandhom x'jaqsmu fl-industrija tal-films.